Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesù kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-alċi sejtuni na ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed titqassam li kelimet inħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun ikun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna u niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu flinka ta' posta li hemm loop.mt u qed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort divertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sib li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Galia Kurmi. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-qoddisa ħuti e unarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna li jinalla li jista kollox, jaffrinna drubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej għalla tagħna li nistennew bil-ħerqa l-miġja ta' Kristu ibnek, biex meta jiġu jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħana fit-tifħir tiegħu. U li hu Alla u miegħek jiexu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-kelma ġiet f'dera lill-Iżajja bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Qatt jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej tola l-fuq mill-qċaċet tal-muntani u tintrefa l-fuq mill-għolijiet. Leja qatt jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli qatt jiġu jgħidu ħalli mmorru nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakobb biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-talim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli u huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħrit u l-lanetz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iżjed. Ejja, dar Ġakobb, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġa qegħdin riġlejna
fi bwiebek, Ġerusalem. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda, lejha t-tribujiet jitilgħu t-tribujiet tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu sliem għall-Ġerusalem, ħajkollhom sliem daw kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm sliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbiebi, ħallini ngħidlek, islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej għalla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Mulej alla tagħna, ejja ħa teħlisna, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuq wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu Sinjur, id-dar għandi l-qaddej mixħut mifluċ u batu twisq. Qallu Ġesu, niġi jien infejqu. Qallu ċenturjun, Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda int qejt kelma biss u l-qaddej tiegħi fih. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħadd ieħor u jien stess għandi suddati taħti il-wieħed ngħidlu mur u jmur li ngħidlu ejja u jiġi u lil isir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal li dawk li kienu mixja warajh tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-vant u mill-punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Isaac u ma' Jacob fis-saltna tas-smawiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Dan huwa il-kliem li iċ-ċenturjun jgħid il-Ġesu u ninnotaw mal-ewwel illi jixbaħ ħafna il-kliem li aħna ngħidu fil-qudiesa proprju qabel it-qarbin. Aħna ħadnejh naturalment mill-kliem taċ-ċenturjun u ngħidu mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ċenturjun, għalhekk li Ġesu għaliex ma ħassux den illi Ġesu jmur id-dar għalhekk taħt is-saqaf tad-dar tiegħu. U aħna ngħidu għaliex aħna nafu li aħna wkoll m'aħniex denji mid-dinbin li Ġesu m'aħniex denji li Ġesu jiġi għandna nirċevuh fina l-Okaristija. Ma jistħoqlix. Din hija kelma hekk importanti għalina għaliex turina li aħna meta aħna nirsqu biex nirċievu lil Ġesu fl-Okaristija. Ġesu ma jiġix fina għax aħna tajbin imma xhu tajjeb. Ma jiġix fina għaliex huwa premju bħala premju għat-tjubija tagħna imma bħala rigal tal-imħabba tiegħu. U għalhekk mhux għax jiena nagħmel xi ħaġa tajba jiġi fija Ġesu, imma sforz l-imħabba kbira tiegħu. Bħalma Ġesu sar bniedem fostna ħaġa waħda magħna hekk jiġi fina fil-ħajja tagħna
speċjalment permezz ta' l-Ukaristija. Ma ċenturjun jgħid ħaġa oħra wkoll. Jgħidlu ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid kelma biss u l-qaddej tiegħi fih. Kellu din il-konvenzjoni taċ-ċenturjun li Ġesù b'kelma ifejjaq il-qaddej tiegħu. B'kelma mill-bogħod li jgħidha mill-bogħod il-qaddej ifih. Sa ċenturjum ma kienx wieħed mid-disċipli ta' Ġesù minn dawk qrib tiegħu jew dawk li jimxu warajh. Imma kellu din il-konvenzjoni illi din il-kelma kienet kelma hekk qawwija li m'għandux għalfejn jasal anke sad-dar tiegħu. Ma jgħidha mill-bogħod u l-qaddej tiegħu ifih. U aħna wkoll hekk ngħidu dit-talba ta' qabel it-qarbin ngħidlu ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kemm hija talba sabiħa din. Meta aħna qed ngħidu l-mulej, isma' il-kelma tiegħek hija lina duwa fil-ħajja tagħna u l-preżenza tiegħek hija preżenza kollha mħabba li lilna ħajjitna ġibilna il-paċi u l-imħabba tiegħek. Din il-preżenza tal-mulej fina illi tagħmel il-ġid, din tagħmel il-ġid u tagħtina il-barka mingħand il-mulej. Sa aħna naraw dan ix-xebħ kbir bejn din it-talba li nagħmlu qabel it-qarbina u il-kliem taċ-ċenturjun. Ma rridu niftakru illi ċenturjun qal dak li qal illa għaliex kellu fidi, fidi kbira f'Ġesù. Tantu hekk illi Ġesù stess ifaħħar il-fidi taċ-ċenturjun u jgħid tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Imma mhux biss il-fidi, imma naraw ukoll fiċ-ċenturjun l-umiltà tiegħu. Li dan l-bniedem li kellu n-nies taħtu u għaw jitkellem fuq in-nies li għandu s-soldati li għandu taħtu u li hu naturalment jgħidulhom fejn imorru x'jagħmlu u ma jobdu. Però dal-bniedem għaraf illi għandu n-nies taħtu imma li Ġesù mhux wieħed minn dawk taħtu li ordinalu lil Ġesù x'jagħmel, imma l-kontra li Ġesù għandu kelma illi tordina x'isir. Tal-bniedem kellu anke din l-umiltà ma tkabbarx fl-istat tiegħu imma kellu din l-qalb miftuħa għal Ġesù. U jfakkarna kemm importanti li aħna wkoll narfu illi m'aħniex aħna li se ngħidu l-Ġesù x'jagħmel imma niftħu qalbna għalih għal-kelma tiegħu għall-preżenza tiegħu f'ħajjitna illi ġġib il-ġid. Jew nitolbu l-mulej biex iseħħaħ fina l-fidi biex ikonna l-fidi bħal dan iċ-ċenturjun u nitolbu wkoll biex dejjem ngħidu bil-qalb din it-talba kemm jekk se nirċievu l-Ġesù fl-Ewkaristija kemm jekk ma nistgħux. U allura nagħmlu tqarrimina tax-xewqa ma din it-talba li hija tant sabiħa ġejja minn din il-ġrajja li smajna llum fl-Evanġelju mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nisqu issa t-talbiet tagħna l-mulej fidi kbira u konvenzjoni fil-mħabba tiegħu kbira lina nkun mulej mal-Knisja tiegħek jgħinha biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina
il-fidi, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex dejjem nersqu lejn l-Ewkaristija din il-fidi kbira fik u b'konvinzjoni li inti preżenza tiegħek iġġib f'ħajjitna dejjem il-ġid, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja wkoll li nkunu dejjem ippreparati sew biex nirċevuk fl-Ewkaristija, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatti mulej l-għanuna tiegħek il-morda kollha, il-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin jagħtu l-għajnuna tagħhom lill-morda u s-servizz lill-morda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-Papa Franġisku biex inti tagħtih is-saħħa, tagħtih l-għajnuna li jeħtieġ fil-qadi tal-missjoni li fdajtlu fideħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajna, fl-Artim Qazza, fil-Izrael u Palestina, u nitolbu għandaw kolla li huma vittmi tal-violenza, tal-mibeda, tal-disprezz li jirħajja u d-dinjeta tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għandaw kil-familji li għaddejjin minn difikultajiet biex fik isibu mulej l-għajnuna u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħarin, biex inti mulej tilqahom fiħdanek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqad talb li qed nagħmulek illum u żomna dejjem tagħti l-ħarsin tiegħek bi Kristu sidna. Amen. Tolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifhiru l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li int tagħtina fis-sema bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr bi Kristu sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'ajra ta' bniedem temm il-pjan li jitħejjiet minn qabel. U fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seħħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-deher il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk ma nanġi mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. U li Alla tal-eżerċiti. Is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kuldusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
Li meta kien sinata biex minrajħi bati għal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għaldejjem, id-demm li jixxere talikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisa tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna li jina l-koll nitolbuk, għatin inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien ma' l-Verġim Qatzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostol Qaddisin kolla, li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa' mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-siri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġiħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti f'isma' wiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Affrilna tubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la daħanix fit tiġrib izdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit tieba ħnina tijak il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mini Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisa tiegħek. Għad hija s-slim u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xuxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenanina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenanina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien nejdu it-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li jinti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna jkunu taġi talina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li għaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' għaldejjem. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u li ben u l-Ispirtu Santo. Amen. Immorru unejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudisa tal-lum. It-talba tar-Rosarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anke l-omelijiet tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqas tumana għal dan il-moment ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesù kont bil-ġuħ it-majtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss se titqassam li kelimet jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun ikun jista' jiekol anke ma' xi erba minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni. Li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja ta' risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna u niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu flinka ta' posta li hemm loop.mt u qed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sib li li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nofru dan ir-rosarju llum biex dan iż-żmien li bdejna tal-Avvent ikun għalina żmien ta' tiġdid fil-ħajja tagħna spiritwali u niftħu qalbna aktar għal Ġesù
preżenza tiegħu f'qalbna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talbtana ejna u afmana, gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat talbtana, dak it-wilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, hu ġeneru bih kolla, u għin id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikonsidraw flow il-misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li l-sitna Marija li kella tkun ommalla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt natek ikun li trid int kif fis-sema jidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-wilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera ruħ kollha wien id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija Marit iż-żuli qariba tagħha, Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt natek ikun li trid int kif fis-sema jidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin issew fis-sija tal-mewtan amen.
Snimma dik Maria, vi grazie me mia, mori mia, kim berkinti foste nisam pire ki frotta gjufti e Gesù. Addisa Maria, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-mautan, amen. Snimma dik Maria, vi grazie me mia, mori mia, kim berkinti foste nisam pire ki frotta gjufti e Gesù. Addisa Maria, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-mautan, amen. Snimma dik Maria, vi grazie me mia, mori mia, Birkinti fosse nisam bire ki frotta gjufti e Gesù. Addisa Mario, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-mautan, amen. Gloria lil missir u lil leben u lil spiritu santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, da' kitwile tal-ina ritikum b'nidem bħanna, u Gesù affrinna dobiet l-ħarissa minna tal-infern, ku ġenera u jihkolla u jiniddaw li liktar jihtiġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta tieni Ġesu Kristu twielet fil-art ta' Betlehem. Missierna li tifisimawiet jitqaddes ismek tiġi saqt ngħatek ikun li trid int kif is-sema jidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Laddaħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkanti, fos innisan bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina mid-imbin, issa ufissija tal-mautan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkanti, fos innisan bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina mid-imbin, issa ufissija tal-mautan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Gloria lil missir u lil leben u lil spiritu santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, da kitwile tal-ina ritikum b'nidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, hu ġenera u jihkolla, u jini d-dawk li liktar jihtiġu ħnina tijek. Nikonsidraw fil-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe prezentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna l-inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiri saqt ngħatek ikun li trid int kif fis-sema jidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Laddaħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija, bi grazzi memnija, muri mija, kimbirkinti fosti nisam bire kifrotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija, malla tlopalina medimbin, issa ufissija tal-mewtan, amen.
Slimanik Maria, vi grazie me mia mori mia, che per chinti foste in esambire che frotta giuftiak Gesù. Addisa Mario, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-meutana, amen. Slimanik Maria, vi grazie me mia mori mia, che per chinti foste in esambire che frotta giuftiak Gesù. Addisa Mario, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-meutana, amen. Slimanik Maria, vi grazie me mia mori mia, che per chinti foste in esambire che frotta giuftiak Gesù. Addisa Mario, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-meutana, amen. Slimanik Maria, vi grazie me mia mori mia, che per chinti foste in esambire che frotta giuftiak Gesù. Addisa Mario, malla tlopalina medimbin, issa ufissia tal-meutana, amen. Gloria del Messiru, dell'Ebenu, dell'Spirito Santo. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima Orina l'intiomna li chisma talptana da che tu le tarina reticum bridem panna. O Gesù affrena dobietna harissa minnata l'inferno, o genere vercolla o ineddau che l'ictaria attigio nina tiec. Li considerau fil hammis mistero tal ferh, metasetna Maria o San Giuseppe til fuori il Gesù all'atletim sabuf fit tempio i disputa ma dotturi. Missina l-inti fissima ujt id-għadda sismek tiġi saħtnate ki kulli tritint ki fissima id-daflar. Hobzna da kull juma tina l-luma frilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina laddaħalniex fit-tġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkanti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkanti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkinti fostin nisan bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Gloria del Messiru lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, ta' kitwile tal-ina ritikum b'nidem bħanna, u ġesu għafrinna dubietna, ħarissna minna tal-infern, u ġenere u kolla u jniddawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Slimma lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlowa u ta' matana, slimma lik. Li le kienajtu għalli xaħna it-turufnati u li teva. Li le knitnidu aħna li nifku nolf u f'dan il-witta dmuħ. Eja mela, avokata tana, dawwa lejna da' krajnin tijek tal-ħnina, urina wara dan attur frammenti il-Ġesu frottin birek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna l-inti fissma wid għadda sismek tiġi saħtnata ki kun li tritint kif fissema ekta flar. Hobzna ta' kull jum għatina l-lum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit tiġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memnija mulej mija kim birkanti fostin nizam bire ki frotta ġuftijek ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-imbin issa ufissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missiru lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqom. Jistriħu ma fil-paċ. Amen.
Mulej hnina. Mulej hnina. Kristu hnina. Kristu hnina. Mulej hnina. Mulej hnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qatalbtana. Kristu l-qatalbtana. Misiret ernalla. Henna lina. Ibn Alla lifdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddisalla. Henna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xerba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-Grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjet safja. Itlob għalina. Om liżjet nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om nitistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri t-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba nitistħoq kull-qima. Itlob għalina. Xebba nitistħoq kull-foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' d-deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' s-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbi. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Ajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarchi. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-confessuri. Itlob għalina. Sultana tal-vergini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-rosario. Rosarium Addis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tijek mulej għanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija di Vergini nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikil, San Mikil Arkanġlu, itħolarina fit-taqbida. Kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, irażin għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fosse t-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-la fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra, li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slim Għalik, ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li lek Alla f'dalek li libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. U għandek Giuseppe kum missira jina wkoll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, għal għandna l-grazzja ħnina l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Rocco. Itlob għalina. San Pau Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu lill-Alla għalina. U għalla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha. Birek it-tluq dur jistaha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Ruska s-sismu taħħa, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.